Il-ftuħ tas-sena skolastika ġdida fil-jiem li ġejjin se tara mal-220 edukatur ġdid fosthom għalliema u learning support educators fat-Taskejjel f'Malta u Għawdex. Imma edukatura ħajkunu qegħdin jingħaqdu mal-kollegi professjonisti tagħhom illi ta' min jgħid illi qegħdin jibbenefikaw mill-ftehim kollettiv illi ġie ffirmat ftit ta' xhur ilu li ma ftehim kollettiv jagħti l-aqwa kundizzjonijiet. F'konferenza għal dawn l-edukaturi l-ġodda l-Ministru għall-Edukazzjoni, Sport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima ħabbar li se titnieda strateġija wiesa dwar is-suġġett tal-matematika biex jiġu indirizzati l-sfidi mis-snin bikrin sal-livell terzjarju. Bl-istess mod illi meta jkollok tifel jew tifla li ma laħaqx il-livell mistenni minnu fil-qari u anke fil-kitba ikollu attenzjoni addizzjonali waqt ix-xogħol illi ikun qiegħed jagħmel anke f'ħinijiet varji tal-ġurnata akademika tiegħu, bl-istess mod nistgħu nagħmlu l-istess ħaġa fuq l-aspett tal-matematika. Spjega kif l-anta din l-istrateġija huwa li tindirizza d-diskrepanza fil-ħiliet fis-suq tax-xogħol u d-differenza bejn is-sessi fl-oqsma tekniċi. Argumenta li meta nitkellmu dwar il-litterizmu qed nitkellmu dwar il-forom kollha tiegħu għaliex fid-dinja tal-lum il-litterizmu jmur lil hinn mill-abilità li wieħed ikun jaf jaqra u jikteb iżda wkoll il-litterizmu diġitali, medjatiku, emozzjonali u ċiviku. Temm jinnota li permezz tal-programm Family Community Schooling qed tkompli tissaħħaħ ir-rabta bejn id-dar u l-iskola.